Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-qajt l-istedina tiegħi. Tista' tgħidli daqsxejn minn fejn bdejt f'dil-quest tiegħek. Grazzi lilek tal-li steditni fil-programm. Bdiet ħajti inbidlet meta kont għaddejja minn problemi fejn kelli id-dati kien marit bil-kanser u ġejjhom sejrin l-isptar. In the meantime, kont għaddejja minn separazzjoni u it-tnejn f'daqqa tipo ma tiflaħomx. Fejn kien hemm żmien fejn ilħaqt il-qieħ, ġifieri ma stajtx nikkopja mal-istress. Imbagħad kien hemm fejn ovvjament trid terġa' tqum fuq tiegħek li terġa' tibni ħajtek mill-ġdid filli bnejta ma' xi ħadd ieħor, filli rrid nerġa' nibdiha mill-ġdid waħdi u kelli bżonn il-flus u kont naħdem ħafna biex itħallas il-loan u at some point ma stajtx ikkopja aktar, tipo għaddi mhix ħajja, fost il-ġimgħa naħdem minn filgħodu sa flaxija fit-tard, irid inqum dak kmieni u mbagħad fil-weekend tispiċċa riqda, dejjem riqda, infatti kelli volontarjat kelli naqtaw u ma stajtx tipo u bdejt nara x'nagħmel f'ħajti għax tkun depressed mhix ħajja u bdejt inħoss qisu wkoll. U bdejt infittex. Għall-ewwel jiena ġejja minn familja tal-Knisja ħafna Kristjana, għall-ewwel rġajt mort lura lejn Knisja wara ħafna żmien il-bogħod mill-Knisja imma xorta ma stajtx insib il-paċi. Imbagħad bdejt infittex fiex nista' nikber internament. Għax il-ħajja li kont qed ngħix kienet totally just taħdem fil-ħajja taf kif. Just a number. Just a number, hija vera. Kif din ħafna mis-soċjetà illum, you're just a number. Għax is-sitwazzjoni dik ili ġibek hekk bla ma trid. Imbagħad in the meantime dejt ninnota changes, speċjalment wara il-mewt ta' Daddy. Bdejt ninnota changes ħafna fija, filli inkun kwieta, filli tiġik ċertu vision. U l-aktar li bdiet tiġri li, per eżempju, inkun ħanorqod bil-lejl, inkun ħanorqod u tgħaddi vision hekk, jiġifieri laqas tkun biss qed taħseb fiha. U bdejt ngħid x'qed jiġrili, kif din x'inhi din il-ħaġa, kif qed ninbidel. In the meantime kont edha nieħu kors u kien hemm xi ħadd fil-kors għamilna ħbieb u konna noqogħdu nitkellmu u kien qalli ejja miegħi nhar il-ħadd ħalli ikonna ġurnata fejn noqogħdu nagħmlu ċertu affarijiet u nieħdu gost għalli tipo ta' xamanizm. U għatlu imma dix tkun jena tipo xina l-unika ħaġa li tinteressani fil-verità, it is
il-way ta' Native Americans li rajt ħafna fuqhom meta kont żgħira, kont fissata. Għalli huwa għalli tip ta' hekk. Imbagħad mort u vera ħadd gost. Tipo vera kienet interessanti, in-knowledge, u minn dakin żmien bdejt ninteressa ruħi fix-xamanizm. U iċċekkjajt ħafna affarijiet minn kien jillidja il-workshop kien jagħmel kull darba f'ġimgħa xamanizm, ġifieri itina naqra insights ta' xamanizm u għajt immur snin. In the meantime, il-visions bdew jikbru ħafna, ġifieri bdew ġejjin u jiena nemmen ħafna fil-past lives. Meta tiftaħ inti, meta dejjem għandek moħħok miftuħ li trid tiftaħ, tibda tirrikonoxxi kemm aħna qatt ħadd m'allimna xejn. Dejjem żammewna trid jew tmur il-qudies, jew trid tkollok ċertu reliġjon, semmek issaqsix, imma trid temmen da kollu li jgħidulek. Imma m'intix allowed issaqsi għax hekk inti allowed issaqsi tkun qed tiddubita u tiddubita ma tistax. Imbagħad bdejt niftaħ ħafna u x-xamanizm għeni ħafna inkabbar ċertu gifts. Din il-ħajja tal-past life waħda in particular bdiet tiġini, ġifieri kważi dejjem lila. Għaw xi ħadd jagħmel barra minn Malta bħal hypnosis li iġarek tiftakar xi past life jkollok xi trauma. Past life regression. Xejdula? Past life regression. Għaw ħafna ta' tipi, anki per eżempju il-BQH jgħin ħafna, u past life regressions għaw minnet jamila għaw Malta, issa studjaw ġifiri Malta issiba. Il-BQH practitioners issiba mukoll, ġifiri jina għamilċi 6 BQHs, pero ma kellix naqsam aktar mal-past life, għax dik dimt fuq għajjena, bqajt sakemm din il-vision partikolari fuq din il-past life partikolari. Kelli d-detalji ta' kif mitt, min kienu l-familja tiegħi li kelli tifel u kien ta' 4 snin u ġejna maqtulin kollha fit-tribe. Waħda mill-arġunijiet li sirt naf għal xiex pereżempju inkun barra u waqt inżul ix-xemx għamilt snin twal jaqbduni panic attacks u ma nafx għal xiex tipo mhux normali għaddejja ġurnata sħiħa u waqt inżul ix-xemx kollok ġem biex titħol id-dar. Natives American kienu jibżaw midla, għani li għaxix, meta jkunu fit-tribus. Għax kienu kunem per eżempju tribujiet jattakkaw xulxin. Infatti bil-lejl ġejna attakkati skont il-vision tiegħi. Inti taf li dik li jgħidu s-saffarx bil-lejn? Le. Ma tafix? Le. Ma kienu jgħidu toqgħodx s-saffar bil-lejl għax jiġu ta' tribu l-oħra, fim? Le, dik ma nafix. In the meantime, waqt il-xamanizm, stajt nara aktar visions, ġifiri xamanizm, as such it is a way of life, ġifiri parti minn kif tgħix ħajtek. Għal-bidu tibda biex tiskopri, però imbagħad in the long run tsir taf li fil-vera x-xamanizm hija it is a way of life, kif tgħix ħajtek man-natura, imbagħad tkun taf kif għandek tagħmel ċertu affarijiet, ġifieri tiġi mgħallem biex jekk hemm gifts tista' tibda tħaddimhom. Imbagħad through xamanizm tibda ssaqsi u tibda tiskopri min huma l-spirit guides. Issa kull persuna li titwieled ikollha l-spirit guides magħha u huma qegħdin hemm biex jgħinuna waqt din il-ħajja
U once li aħna naċċettawhom u naċċettaw l-għajnuna tagħhom, inkunu qed ngħinu lilhom biex jespandu aktar fl-ispirtu. Ġifieri hija both ways, taħdem both ways. Ma da ma jfissirx li jkun tajjeb biss, ikun hemm ħażen ukoll. U xek. F'liema sens ħażin? Fix-xamanizm. Xamanizm jekk trid bħal kull ħaġa oħra tista' tużah hija dark. Ġifieri hemm shamans li tista' tmur għandhom u jgħinuk titfejja u tista' hemm shamans li jabbużaw bl-affarijiet li jafu u jużaw ħażin f'kollox, dik f'kollox qiegħda, ġifieri anki naf nies li jafu jagħmlu out of body experience, jiena naf nies li jagħmluha, jiġifieri jafu joħorġu out of body experience u naqu għaluli li tista' tintuża ħażin ukoll, ġifieri hemm mod kif jużawha ħażin. Però di f'kollox magic, hemm il-white magic, hemm il-black magic. Issa mbagħad ovvjament jiddependi inti x'ħatażel li tkun taf jew tkun taf tħaddimha fiha innifisha mhix ħażina, però kif tintuża mbagħad hija ħażina. L-aktar li pereżempju magic spells u affarijiet hekk, l-importanti li hi ħatejnek, ġifieri inti dejjem ħatikber minnha u dejjem ħatoħroġ il-ġid. L-importanti li ma tagħmilix b'intenzjoni, ġifieri l-intenzjoni ma tridx tkun ħażina, ħatagħmilha minn qalb u ħatagħmilha b'intenzjoni għal ġid ta' ħaddieħor. L-istess il-xamanizm waħda it-tribes, per eżempju, li tan-Native Americans kien ikollhom dak li jgħidulu xaman li fil-verità il-natives, speċjalment ta' it-tribe li nsegwi jiena li ngħix l-ħajja l-istess ħajja, jgħidulu medicine man jew medicine woman fejn tiġi magħruf, ġifieri inti tiġi magħruf kemm xi ħadd li għandu dal-gift speċjali li jista' jgħin it-tribe allura ħajmorru għandu. Issa waħda mill-affarijiet pereżempju li kienet tintuża ħafna fi żmien waqt Native American culture hija il-night lodge fejn ikun hemm mara tkun medium, ġifieri għandha il-kapaċità li tista' tikkomunika mal-spirits. U kienu jinġabru f'circles, in-nisa speċjalment, u għal dik il-persuna partikolari li pereżempju tkun għandha bżonn tikkontattja xi ħadd tal-familja. Ġifieri dawn l-affarijiet ta' mediums minn dejjem kienu jeżistu, din mhix xi ħaġa tal-lum u llum il-ġurnata ġiet tabu isa, però this is ancient knowledge. Li ġara meta kien hemm il-persekuzzjoni tal-isħaħar fl-Ewropa. Meta kien hemm kienu jinħarqu, jinqatlu, ġifieri. Il-bloodline mbagħad fejn kien hemm min kellu daw id-doni naqas ħafna, għalhekk ma tantx issib. Waħda mill-affarijiet li l-gift intilef kien għal dawk kollha li baqgħu ħajjin qatt ma ġiet pereżempju inti normalment meta ikollok gift ikollok ixħat fil-familja jew in-nanna, normalment in-nanna jew inkella l-omm. Imma dak li kellhom li kienu jafu dan l-ancient knowledge qabel fi żmien il-persekuzzjoni tal-wiċċ speċjalment, kienu laqas qegħdin jgħallmuhom lit-tfal tagħhom, ġifieri kienu għalqu ħalqhom u malmuhom xejn biex ma jirriskjawx li it-tifla jew inkella t-tifel la jikber jew dak iż-żmien stess ħajjiġu maqtula. Ġifieri kienu żammew kollox għalihom u ma iħendiljaw ma tawhomx lill-ġenerazzjoni
kif dejjem sar, ġifiri anki inti dejjem kienet fi żmien it-tribes li inti tagħti kollox li il-ġenerazzjoni ta' warajk, l-ancient knowledge ittieħ il-ta' warajk, ittieħ it-tifla tiegħek, u mbagħad it-tifla jew it-tifel ittieħ it-tfal tiegħu. Ħafna nanit kienu jieħdu ħsieb it-tfal u kienu għażlu li allura ma jibqgħux jgħalmu. Kien hemm fej speċjalment f'dik il-parti fej bdew jinħarqu ħafna nisa u ħafna speċjalment nisa li anki jekk inti ma kellekx dal-gift imma kont taf kif tiħilja bil-herbs, ovvjament pruvaw jwajpjaw il-kulħadd il-barra. Silla tajbin mushrooms u hekk. Issa, Dak fil-kultura tal-Indjani. Speċjalment Mexicans. Infatti hemm waħda ma nafx hekk ma jitbiha Maria Sabina. Kurandera din kienet tfejja n-nies bil-mushrooms. Astja. Imma kurandera kbira, ġifieri jekk trid taqra fuqha għandar tagħha huwa mużew illum il-ġurnata. Allora kif daw l-affarijiet m'għandhomx jintużaw illum? Għalfejn ma jintużawx? Illum daħlet il-mediċina moderna. U ħafna mill-pajjiżi jipprovixxu l-użu ta' din il-mediċina, però mushrooms hemm ħafna tipi ta' mushrooms, jiġifieri mhumiex kollha psychedelic mushrooms, hemm mushrooms li jintużaw biex jgħinuk tikkopja pereżempju mal-kanser. Jew saħansitra kienu jintużaw issa naqra comeback fuqha din, tintużaw ħafna barra minn Malta għan-nies li għaddejjin minn cancer treatment biex jgħinhom jibbustjaw il-ġisem għax inti waqt li għaddej minn chemotherapy titkissirlek is-sistema tal-ġisem kollha. Għajjina personali li naf ħafna fuq dawn l-affarijiet u għamilt ħafna riċerki apparti mit-tradition tiegħi ta' Red Rhodes għax dik hija tradition tiegħi. Per eżempju naf fuq il-cactus medicine, per eżempju, li hija ayahuasca, hemm San Pedro, il-peyote, imbagħad hemm il-frog medicine. Jiġifieri jiġi il-mediċina tittieħed minn. Hemm ħafna tipi ta' kif toħodha l-frog. Tista' tpejjebha, jew tagħmel qasma u da jew kellha tagħmel xi ħaġa li tikkollektja minn fuq daru u titfaħħa taħt irsien. Hemm il-proċeduri wkoll. Jiġifieri hemm proċedura li n-nies li jkunu ġew trenjati, pereżempju jkunu jafu meta għandek taqta' il-kaktus, ġifieri mhux taqta' bla doċċ, ċertu żmien u ċertu età, speċjalment il-kaktus biex tkun tista' tagħti l-mediċina tagħha tittaqtaħa ta' ċertu età, ma tistax taqtaħa ta' ċertu età żgħira. Sfortunatament qed jiġu abbużati, ġifieri bħal kollox. Bħal kollox, ovvjament. Bħal kollox, ġifieri mhux ma jfissirx li hija ħażina. Inti kull ma tagħmel nerġa' ngħid kif tuża l-affari għax tintuża ħażin immens. Sibni xi affarijiet, sibni xi dak it-trap li jonfoħ minn ġol imnieħer. Ġifieri ma nafx kif jintuża sewwa, bħal speċi jekk ikunu xemmeri xi ritwal għax dal-aħħar bdejt nitgħallem li mhux ġas kemm tieħu ayahuasca jew tieħu xi ħaġa imma jrid ikun hemm xamen li jkun qed. Jrid ikun hemm xi ħadd li tipoxxi tip ta' ridim. Mhux ridim messaġġ, jrid ikun hemm jekk biex tintuża sew il-mediċina. L-ewwel nett trid tkun taf ma' min qed tagħmilha għax hawn ħafna amateurs imma ħafna amateurs. Di qed insib ħafna pereżempju li xi ħadd imur pereżempju xi ħadd imur workshop jew inkella mar għamel xi ġiex darbit jew tlieta ayahuasca
u jibda jamilaw għax issa jaf. Jew inkella l-istess ħaġa bl-oħrajn bil-bufo u affarijiet. Dawn mhux affarijiet li tmurhom darbtejn u tlieta. Dawn affarijiet li trid qatta' is-snin ma' xi kurandera jew inkella ma' xi xaman titqatta' is-snin twal minn tal-inqas anki 7-10 snin trid anki jekk ma tistax tgħix hemm, pereżempju ġej u sejjer. Jiena ġejja u sejra. Tat-towd provajta inti t-towd? It-towd li jien provajt il-bufo. Il-bufo hija naqra differenti. Il-bufo u s-saċ mux provajta, s-saċ kienet parti minn 4 days ceremony u kienem del-persuna li tagħmel il-bufo u ovvjament inti mux bil-fors imma jekk trid tista' tieħu sem. Waqt il-ceremonies kemm pereżempju din kienet 4 days imma ġi fil-tradition tiegħi pereżempju ġili għamilna all night long ceremony, ġifieri nibdew minn żul ix-xemx sa itluħ ix-xemx. U jkun hemm pereżempju ikun hemm fej jekk trid tista' tieħu l-peyote, tista' tieħu San Pedro, speċjalment għax l-ayahuasca hija differenti bħala ceremony differenti. Kemm id-darba rrifjutajt m'iniex xi waħda li I'm looking forward biex nagħmel xi ħaġa hekk, ġifieri li hija parti mit-tradition tiegħi, però kemm id-darba rrifjutajt li rrid inkun tipo ma rridx għajnuna minant ħadd, tipo mlaqas la minant il-peyote, la minant il-San Pedro. Issa kollha kemm huma l-effetti huma differenti. Jiġifieri pereżempju il-peyote l-aktar waħda li sibta tajba għalija. Kemm darba għamilt is-San Pedro, però meta jkolli nażel immur għall-peyote. Il-peyote hija xi ħaġa li lili, speċjalment jiena, li jiena very sensitive, jiġifieri nirid noqgħod ħafna attenta x'nieħu u pereżempju jiena alkohol ma mmiss, drugs qatt ma msejt, jiġifieri dawk out of question. Kafe ma nieħux, hemm ħafna affarijiet li ma missomx, soft drinks ma missomx, affarijiet hekk ma missomx. U tittoqgħod attenta wkoll meta tkun ta' ċertu sensittività li anki ma jkollokx ma tkunx iddipendenti fuq xi ħaġa, ġifieri vizzijiet ma jkollokx vizzijiet. Issa nispjegalek għal xiex. Ġili għażilt li flejsi ma nieħu xejn, irrid inkun 100% jiena. Il-ceremony, l-effett tas-ceremony hija ovvjament b'saħħitha daqs li kieku ħadd ieħor ħa, ġifieri ma jfissirx li għax jiena ma ħadx jew ħadd ieħor ħa il-ceremony ma kienx b'saħħitha ekkwali, ma m'għandux jaqsam xejn, ġifieri inti ma mhux obbligat li tmur fis-ceremony u ħatieħu m'intix obbligata. Imbagħad tista' tagħżel li pereżempju tmur ayahuasca ceremony imma tmur partikolarment għalhekk. Ġifieri inti ħatieħu l-ayahuasca. Issa taffettwa ħafna u ħafna u ħafna ma' min tagħmilha. Tista' tmur tagħmel 6 u ma joltok ħadd. Bat tmur waħda u ssib min joltok, ġifieri ma jfissirx li ħatmur u dejjem ħaddieħu l-istess. Jiena insertajt li meta għamilt l-ayahuasca għamilta Malta u ma kelli esperjenza ħażina immens. Meta mbagħad bdejt nitla' Spanja, meta bdejt it-triq ta' Red Roads u sirt naf kif isiru il-propja minant il-Mexican, curandera, ma kienax taqsam totalment xejn laqas ix-xita fejn nida. Ġifieri għalkemm jiena kelli esperjenza ħażina kif ġrat lili ma jfissirx lek immur nagħmilha
mar the right person ħajkolli l-istess esperjenza. Jiena il-parir tiegħi u li jekk xi ħadd ħajjipprova għalmenu ikun jaf ma x'jagħmel u ma' min qed jagħmilha għax kien hemm weġġa. Mexek? Kien hemm. Fl-aħħar tal-ġurnata huwa poison. Ħafna minnu. Jekk inti ma tieħodux jekk ara ħanajdlek, kull ma tabbuża bih, kull ma tabbuża huwa poison. Ġifieri minn mediċina dak kollu li ħatabbuża bih ħajjiġi valenu. Fl-aħħar mill-aħħar ħajaħdem kontrik flok favorik. Ġifieri dak kollu li huwa abbuż definitely ħajkun poison. Iktar affarijiet tajbin ikunu iktar affarijiet ħżiena bħal ħelu. Eventually jekk ħadiħu ħafna ħelu ħajjagħmel ħsara wkoll, ġifieri jagħmel ħsara kbira. Ġifieri mhux f'daw l-affarijiet. Naħseb mal-ħin nitlef xi part l-ammola. Xtaqt insaqsik jekk jirnexxielek tkellem spiriti. Iva, jiena partikolari Iva u din kif kontet ngħidlek iskoprejta wara li għaddejt mit-trauma ta' dadi u bdew ġejjin il-visions. Fejn mbagħad thanks to grazzi għal xamanizm bdejt niskopri li għandi dal-gift. Jista' jkollok il-gift u jkun rieqed għal ċertu żmien. Jista' jkollok il-gift u ma tkunx trid taf bih u jista' jkollok normalment meta jkollok il-gift tkun minn meta tkun żgħira, però mbagħad is-soċjetà talqulek speċjalment il-parents għax jibdew jgħidulek tipo titkellimx xejn kellhom le ma timmaġina u ħafna affarijiet minn daw. Sfortunatament naf każijiet għax jiġu jgħiduli għax aħna ovvjament il-mediums nitkellmu bejnietna, il-healers nitkellmu bejnietna, fejn anki tfal tipo jispiċċaw għand psikjatra u da tfal jispiċċaw ta' 7 snin, 11 years fuq pinnoli għax tipo ħadd ma jibda jemminhom jew inkella jaħsbu li hemm xi ħaġa ħażina. Sfortunatament huwa gift li mhuwiex irrikonoxxut ta' Malta, mhix barra qegħdin jiġifieri ħafna mill-pajjiżi, speċjalment l-Ingilterra. Jiena mort college tal-mediums, jiġifieri college, għamil colleges. Ġifieri tmur tista' u waħda mill-affarijiet li mort f'dan il-college biex nikkonferma li jiena mhux qed nimmaġina. Ma, per eżempju, tlaqt insaqsik, ġifieri inti jekk inti qed tikkomunika ma' spiritu, fejn ħadd tkun taf li l-ispiritu huwa dak jew taraħ l-ispiritu? Le, jiena personali ma narax. Ma ġifieri mhux ħanaraħ kif qed narra lilek. Però mediumship hemm ħafna differenti. Hemm min jista' jara, min jara, jiena naf minn tqajt min jara ġifieri. Min jisma' Issa li jiġri li mela biex inti tkun tista' tikkomunika mal-spirits, din għandek bżonn energy work jgħidula. Ġifieri inti trid tkun kapaċi. Mela aħna ngħixu ġod-dinja tal-ħajjin, ġifieri bil-ġisem. U huma jkunu qegħdin jgħixu fid-dinja tal-spirit world biex ma ngħidulhomx mejtin. Ġifieri inti għandek l-ispiritu imma m'għandekx il-ġisem. Taf taħt liema forma jkunu? Normalment forma ta' dawl. Jiġifieri inti jekk ikollok tarhom ħatara dawl. Orb. Anke jekk mhux orb, tipo tista' tara tipo xi ħaġa twila. Okay? Però imbagħad il-kapaċità ġifieri isu telepathically, ġifieri din jgħidula universal communication, ġifieri hija universal Ikellmuk. Iva. Allura, per eżempju, millux kont rajt ktieb antik fejn jgħidlek the dead don't speak. Dawk li jitkellmu jkunu xi ħaġa oħra. Le. Mela ħanejdlek, il-umma minn tista' tisma'hom ikellmuk f'widnejk normali, ġifieri inti minn tista' tisma' kif qed ninkellmek jiena. Li jiġri huwa li inti trid toħroġ mit-3D,
transmitter dimension li ngħixu fiha. Imbagħad tintaqa' magħhom fin-nofs, jiġifieri trid tkun kooperazzjoni bejn tnejn li jiena irrid inkun kapaċi naqta' minn din id-dimensjoni huma jridu ikunu willing, jiġifieri jridu li jiġu jintaqgħu miegħi nofs triq. Jiena ma nistax immur hemmhekk għax biex immur hemmhekk jiena irrid inkun mitt. Mhux bil-fors. Fl-spirit world ma tistax tmur. Mhux bil-fors. Issa ħanispjega lek naqra. Mela, imbagħad huma hawnhekk ma jistgħux jiġu, okay? Għax ġisem m'għandhomx. So aħna rridu nintaqgħu nofs triq. Issa biex tagħmilha mhux dejjem ħatkun tipo jekk inti tkun għajjiena jew jekk inti tkun ġo chaos ta' nies jew tkun għaddejja minn problemi fil-ħajja jew qiegħda very low jew għaddejja minn xi tip ta' taqlib, mhux dejjem ħadkun tista' tagħmilha. Jiġifieri ħajkun hemm fejn inti tajt bħalissa ma nistax nagħmel mediumship, tkun perjodu. Qabel kont ninnota li fix-xitwa ma nistax nagħmilha wkoll, jiġifieri kont ninnota li f'Diċembru, Jannar u Frar għandi xi ħaġa nieqsa. U kont ngħid imma jiena kif ma nistax la nikkomunika mal-spirit guides tiegħi la nagħmel. Diċembru, Jannar, Frar. Sorry? Diċembru, Jannar, Frar. Qabel kienet hekk, kelli perjodu kienet hekk. Imbagħad kont qed nitkellem ma' teacher tiegħi li huwa teacher li għallimni inkun nista' inkompli f'di triq, ġifieri dejjem nikber f'di triq għax dejjem ikollok qisu teacher inti min tirrikorri u fejn trid tmur għax is-ceremony isimur għandhom partikolari li inna nafu xulxin 10 years, ġifieri ili 10 years ġejja u sejra jiena u ġili studentu għaw Malta wkoll. Mbagħad konna din nitkellmu u għatlu sra xi ħaġa stramba li ninnota u vera tatini fajni li fix-xitwa ma nistax la nista' nikkomunika mal-spirit guides, ma nistax nikkonnektja xejn. U barrani ovvjament u kull ma għalli it's only normal għalli trees hibernate in winter. U xi ħaġa li tiġri lilna wkoll, ġifieri is-soul jista' jkun tkun in hibernation. Ġifieri inti temmel li għandna r-ruħ aħna? Għandna r-ruħ. X'tgħid li dwar remote viewing? Issa remote viewing hija xi ħaġa li ġieli użajta jiena. Ġifieri inti tkun taf kif għandek tidħol fl-energies, ħanejlek dawn l-affarijiet huwa kollu energy. Issa, dak kollu li ġara minn bidu tal-univers sa' ġurnata tal-lum tkun irrikordjata. Ġifieri mhix xi ħaġa li ħadd intesa'. Ġifieri jiena stajt nista' mmur, pereżempju ġieli mort ġo post. Pereżempju l-aħħar ħaġa li għamilt kien hemm ħabiba tiegħi għart li nixtieq nieħdu ġodda l-post, għart li u wara xi tħossu x'tara. Għart li għax dal-post xi ħadd ieħor li qed jgħidilha storja oħra fuqu biex tara jekk da u x'qed jikdeb jew hekk qed jivvinta jew hekk jgħid il-verità. U jien inħobb impoġġi mal-art ħafna għax jien bniedma li għandi bżonn inkun grounded ħafna. U kif poġġejt idi mal-art, ġifieri poġġejt idi fuq il-ġebel, wara ftit bdejt inħoss palpitations. Ġifieri minn ġol ġebel, minn taħt l-art, bdew tilajn il-palpitations. Hekk. Bum, bum, bum. U hemmhekk indunajt li hemm xi ħaġa. Issa, imbagħad għattila għaw xi ħaġa żgur, ġifieri tini naqra ċans għax inti mhux ħatmur fuq post u tkun taf kollox f'daqqa, ġifieri tittieħu ħinek, at least dan xiġri lili għax imbagħad ħadd ieħor jista' jaħdem differenti. U bdejt nara ġew ġejjin l-informazzjoni. Issa l-informazzjoni toħodha b'tali mod li tibda tara ċertu clips
imma tibda tarhom u tinduna li mhumiex ħsibijiet għax ma tkun taf xejn fuq il-post. Għax jiena infatti meta nkun sejra fuq post ngħidilhom tgħiduli xejn minn qabel, laqas mediumship jekk tixtieq tkellem xi ħadd partikolari tgħidli xejn minn qabel, ma rridx inkun naf xejn għax ma rridx li moħħi jidħol fin-nofs. Jiena ngħidlek x'qed nirċievi u mbagħad inti għajdli jekk hux vera jew le. Imbagħad bdejt nara il-visions u stajt nara l-istorja ta' dak il-post. Ġifieri inti tara, allura taf meta inti qed tara l-istorja tal-post li toħodna fi żmien l-Atlantis jew l-Lemurja li jiena waħda milli ma kontx nemmen qatt memmint, ġifieri b'Atlantis u b'Lemurja ġili smajt imma qatt memmint to be honest. Però kif bdejt nara ċertu visions kif kienu jgħixu f'dan li kien parti minn tempju, dal-post kien parti minn tempju. Kif x'kienu jgħixu, kif kienet it is a matriarchal society, ġifieri kienet ruled by minn nisa bil-kontra tal-lum li issa qegħdin patriarchal. Kont naf x'kienet it-teknoloġija, stajt nara x'kienet it-teknoloġija, stajt nara li huma very advanced civilization. Dejt nara li kellhom communication ma' extraterrestrials, ġifieri kien hemm żmien fejn l-extraterrestrials kienu jiġu u aħna stajna immorru. Imbagħad, ovvjament, jien bdejt ngħid x'qed nara. Imbagħad bdejt ninteressa ruħi, ġifieri vera interessajt ruħi, bdejt ngħid jiena waħda minn dawn li fi-żmien Lemurja u Atlantis qatt m'emment, imbagħad bdejt infittex ħafna. Infatti hemm xi ħadd li llum il-ġurnata ġieli insegwiha u kitbet kodba fuq Atlantis u Lemurja li BQH practitioner u l-informazzjoni kollha tal-kodba tagħha u titfa' ħafna informazzjoni fuq dawk iż-żminijiet toħodhom min-nies li għamlu il-BQHs u kienu jgħixu f'dak iż-żmien. Palma kien x'ismu, kien hemm dak li beda Project Sidekick. Kien jaqra il-post, xieġri u ma jiġri ġod il-postijiet, nsejġ jismu bħalissa, forse mbagħad nitfgħu klip tagħha mal-ħin. Infatti, psychics jistgħu pereżempju l-istess ħaġa, tista' issir bħala psychic, tista' tagħmilha l-ħaġa. Saqsik ħaġa fuq remote viewing. Jekk inti tagħmel remote viewing fuq ritratt. U l-oġġett tar-ritratt ikun hemm xi ħaġa tista' tirrikonoxxik li tkun qiegħda tosservhom, eżempju? Fl-ewwel sens. Eżempju, ejja ngħidu aħna din nitkellmu inti sewwa, xi ħadd jagħmel remote viewing fuq hawn. Inti tista' tinduna bih imma ikun għamilha mill-futur, mhux mill-preżent. Jiena partikolari qatt ma ġrat li ġifi issa ngħidlek għax qatt ma nsertajta. Tipo ġieli insertajt pereżempju immur niftaħ bieb u ninduna li xi ħadd dal-bieb kien fetħu qabli tħossa kif iddaħħal iċ-ċavetta tiġi tipo hekk tipo li xi ħadd fetħu qablek dal-bieb pereżempju post ta' fej bieb mhux suppost infetaħ. Taf kif ġifieri mort biex niftħu kien post magħluq u mhux suppost infetaħ ma xi ħadd kellu ċavetta u daħal jiċċekkja xi affarijiet u fetħu. Ġifieri tista' jiġrulek ċertu affarijiet li by time u mbagħad tibda tagħmel 1+1. Però waħda mill-affarijiet li trid tkun moħħok miftuħa lihom dawn l-affarijiet. Ġifieri ma tistax inti tibqa' f'sitwazzjoni fejn kull ma jgħidulek dak kollu
ħażin, Reiki ħażin, Reiki tax-xitan, il-crystals huma tax-xitan, mentri crystals huma xi ħaġa li intużaw minn żmien Lemurja, tipo. Ma tal-crystals mhux ma nemmenx fiha ta' insiba diffiċli biex nifhemha. Il-crystals għandhom. Għaxen jekk naqbad il-kristalli jekk fidejja. Ma tħoss xejn? Xejn, zero. Ħanejdlek, tippretendix li ħataqbad xi ħaġa u ħatħoss xi ħaġa, jiġifieri biex tkun mal-crystals. Automatikament f'moħħi nibda ngħid imma di hocus pocus taqbad il-crystals fidejk. Għalkemm milux kien hemm xi ħadd tani biċċa kwarz u jista' tatni xokk. L-istess ħaġa ġifiri inti jekk ħatmur bil-mela il-crystals li għanet iridu jgħajtulek, ġifiri jiena kull kristal li nara jixalu għajnejja, nidħol ġoħanut ta' crystals inkun jisni edha ġenna tal-art. Ġifiri xaħġa li tajjatlek. Per eżempju, jekk għan il-bez jewelry, min jisa il-bez jewelry normali, irrid ikun fija crystal fija, plus li umbat tibda taħdem bihom, ġifiri għal xiex jintużaw, kif jintużaw, min tużom, għax jiena nista' niġi fuqek, nimlik bi crystals u tipo jekk inti ħadd toqgħod sejjer xi żikolat tagħmel jew diver b'serjetà taf taf kif jaħdmu, jekk inti ħatkun magħluqa li il-ħaġa unutli di f'kollox, unutli li jekk ma temminx il-ħaġa fiha jew almenu qed tipprova tikkonnektja u by time titgħallem fuqha, ġifieri ma kontx naf fuq il-crystals millum għal-għada just il-crystals jiena bdejthom għax kien hemm xi ħadd fil-kors, fl-istess kors li qed ngħidlek li kont nieħu u tatni rigal crystals żgħar bis-7 chakras u jiena tara x'huma ħelwin daw tipo ara xi ħlew. Taf kif u bdiet tispjegali għal xiex jintużaw. Minn hemm bdejt ninteressa ruħi ma kieku tatni dan il-set tal-crystals, tfajtu fil-handbag u ħallejtu u insejtu, kienet tkun motiħor l-affari, ġifiri just inġbiet. Kif ġit l-opportunità li xaħat i-prezentaħom li isma jeżistu, jiena inġbiet l-istess ħaġa għal kull affari oħra, per esempio il-xamanizm konti li infittxu, imma kif sibtu inġbiet u ma kienieċ xi ħaġa li forsi fil-bidu tibda dejjem hekk, fil-bidu tibda peress ma tkun taf xejn, trid tfittex ħafna, trid tara il-min ħajjejnek, ġili tmur taqra ħafna, sa jien waħda ma nħobbx naqra fuqha, imma fil-bidu peress li qatt ma jkollok għajnuna, m'għandniex min itina in-knowledge la fuq il-crystals, la fuq xamanizm, la xejn, m'għandna xejn. Tipo, trid tara kif ħatamel. Malta, il-reliġjoni hija waħda problemi li nara għax da letteralment din it-twemmin u daqsik m'hemm xejn iżjed. Ma jħallukx le. Ġifieri diġà oppressjoni dik bħal speċi. Min ikun interessat li jrid jinfetaħ u jrid jikber fl-ispirtu u min irid jinvesti fl-erf li huwa wisdom toħroġ definitely. Xtaqt insaqsik fuq it-tarot cards ukoll. Tarot cards nagħmel ukoll. U kemm huma accurate? Mela, il-tarot cards ħanejdlek l-istess ħaġa. Jiġifieri l-ewwel nett hemm ħafna tipi ta' tarot cards, hemm l-oriġinali li kienu inħalqu li ħarġu u l-lum il-ġurnata hemm ħafna differenti. Hemm minnu gilted, per eżempju jiena tiegħi it-tarot cards tiegħi kelli xi 3 settijiet wieħed lajtu minn xi ħadd jgħix l-Ingilterra li kienet medium kbira u kif mietet tawh l-ikbar ħabiba tagħha Ingliża li hija l-ikbar ħabiba tiegħi u għajt li jiena ma nużaħħomx tista' toħodhom inti. Xrajt wieħed għax kienu għaġbuni li hu gilted imma kemm dan il-gilted u kemm dan li qlajt ma nistax naqraħħom, jiġifieri no way. Mbagħad kont rajt wieħed impenġi literally
Native American, ġifiri, u waħda mir-raġunijiet li nista' naqrom li nista' naqra huwa għax impenġijim tal-imot li Tista' tifhom. Għax il-karattru tiegħi, l-affarijiet li iġaluni inħossni li nixbidhom, ġifieri jiena waħda mill-ftit nies li qatta ħafna ħin fin-natura, jiena hemmhekk għandi bżonna in-natura għandi bżonna inqatta ħini tu kważi 24 hours irid inkun madwar l-annimali għax u jiena tip ta' bniedma li biex il-gift tiegħi jaħdem irrid inkun irtjata ħafna. Ġifieri u l-affarijiet kollha li jgħinuni kollha nġibhom min-natura. Nassumi li vegan ma? Vegetarian iva. Kont vegan għal żmien twil imma issa bħalissa vegetarian ili 30 sena vegetarian isifri. Għax ġeneralment jien naf Native American xorta jiklu laħamu. Dak iż-żmien iva. U għakja issa għadhom għax però hemm mod u mod li llum il-ġurnata fil-verità għax jiena mort l-Amerika, ġifieri waħda mill-affarijiet li wara l-visions tiegħi bqajt infittex sakemm mort l-Amerika, sakemm mort fit-tribe li kelli il-past lives minnu u it-tribe għall-ewwel bdejt insaqsi tipo minnu it-tribe imma għax ovvjament hemm xi 500 differenti. Imbagħad waqt ix-xamanizm ġietni it-tribe min kien u laqas ġietni bl-isem, ġifieri ma ġietniex bl-isem ta' tribe waqt li konna nagħmlu xamanizm għamilna journey u tlabtom din ħaġa partikolari, għajduli mill-liema tribe ġejja. U in the meantime waqt ix-xamanizm sirt naf min huma l-spirit guides tiegħi wkoll. Ġifieri u hemm l-spirit animals guides tiegħi l-istess. U dan kollu sirt nafu by time mhux mill-lum għal-għada, ta' dawn l-affarijiet ma jiġrux mill-lum għal-għada. Ġifieri jien biss xamanizm naħseb għamilt l-isbaħ 5 snin. Qabel tlaqta rasi. Eżempju, ġifieri għax mhux bil-mod tradizzjonali vegan jew vegetarian jew tipo għax huma jgħidu li inti dak li toqtol titfnu tittamel talb fuq u tittoqtlu inti mhux joqtlu ħadd ieħor jekk kellek ħatoqtlu titqasmu ma' nies. Mal-komplement dik imma dik mhix kwestjoni, dik hija kwestjoni ta' bħala Native American culture, dik hija waħda mill-affarijiet li titgħallem fejn l-abbundanza trid taqsama. M'għandux jaqsam bħala annimali biss, jiġifieri dik hemm anki s-ceremonies ikun hemm ċertu ġranet fejn ovvjament dak kważi kollox spiċċa, il-kor il-kbir baqa' fejn qabel kienu ikun hemm ġranet fejn ipartu il-gifts. Ġifieri ħafna mill din il-kultura spiċċat imma għada. Hemm ċertu affarijiet, pereżempju strambi nsibu, pereżempju meta jkunu jridu joqtlu xi ħaġa dak li tippreżentalhom in-natura biss, di ma nistax nifhemha wkoll. Jiġifieri kif ħadd tkun taf li ppreżentatilek in-natura u mhux jien naf sibta hekk. Għall-annimali għall-annimali kienu joħorġu hunting, gathering. Imma ma tistax toqtol xi ħaġa li ma tippreżentalekx in-natura. Ma kienux mhux ma tistax, ma kienux joqtlu aktar milli suppost. Ġifieri jekk inti għandek bżonn buffalo wieħed biex titma' tribe sieħa jinqatel wieħed ekstra ma kinux jinqatlu. Il-fatt hu li jekk inti ħatoqtol ekstra inti qtiltu u taf taħlih, mentri meta jkollok bżonn ħaterġa' tmur u tagħmel hunting gathering ieħor. Ġifieri in the meantime l-annimal tħallih jgħix igawdi ħajtu fin-natura imbagħad min jinqatel kienu issir by ceremony, ġifieri ma mhux ġast inti ħattu il-biċċerija
tiltu għamel ħajtu minn xintwilet sa xinmiet malu ġo biċċa żgħira tipo minn xintwilet sa xinmiet da l-għex ħajtu kif suppost in the wild. Issa imbagħad tagħmel ceremony fejn tirringrazzja l-ispirit ta' dak l-annimal li ġi u offra ruħu biex jitma' in-nies u terġa' titolbu biex jiġi lura. U hekk tiltu b'rispett. U hemm iħsieb warajja anki intu tikol. Waħda mill-affarijiet li waqt in-night ceremonies huwa li il-laħam joħroġ idur, fil-platt joħroġ idur. Fejn kull min ħa biċċa jiena dik naqbiża imma xortan il-ringrazzjamenti tiegħi ngħidu. Kull min ħa biċċa waqt is-ceremony, waqt in-night ceremony, laħam jirringrazzja lil dak l-annimal li ta' ħajtu biex jiena nista' ngħix. U l-intenzjoni hi li once li tajt il-dak l-annimal partikolari awtomatikament tagħti il-ringrazzjament li dak kollu li qed jinqatel. Illum il-ġurnata din ma ssirx, ġifieri ġast għandek biċċa laħam, għandek biċċa majjal, għandek biċċa bacon u ħadd ma jinteressaħ kif għex, kif miet u x'qed tiekol x'qed iddaħħal ġo fik. Xtaqt insaqsik ukoll, meta mort tagħmel dawn l-esperjenzi l-Amerika, esperjenza xi ħaġa paranormali? Tipo jinnaf xi figuri jew xi affarijiet oħra, pereżempju jgħidu l-Bigfoot u affarijiet oħra. Le. L-ewenet dort mhux tribe wieħed biss, ġifieri intqajt ma' Navajo. Li jgħixu New Mexico. Le, Navajo l parti minnhom jgħixu Arizona fej Grand Canyon, ġifieri ħafna mill-jewelry minn għandhom xejta, ma għandhom jewelry vera sabi. Navajo tfisser nies tan-naħa l-oħra. Issa ċas naf xi tfisser imma intqajt kienu nies vera Halloween. Passat ma jidhirx li kienu Halloween hemm. Ħanajdlek it-tribes mhux għax ma kienux Halloween, il-tradition tagħhom, ġifieri il-way of life, il-biċċa kbira kienu peaceful. Ġifieri inti dejjem tgħix fil-paċi man-natura u fil-paċi ma' tribe tiegħek. Imma kien ikun hemm min għandu il-tribe li attakkaw, ġifieri mbagħad kienu ovvjament ħajiddefendu lilhom innifisom. Iżda fuq in-Navajo l-issaġġ ma tħallx għax jiena tħallt ħafna mit-tribe li sirt naf li ġejja mill-past life tiegħi. Infatti mort rajt il-Havasu Nation li spiċċat, mort il-Havasu Falls. Fehem dawk jisom bħal bini żgħir li kienu għamlu u postijiet imħafrin. Inti naħseb għal Pueblo Buenito qed tgħidli qisu Canyon qisu Del Ġol Canyon. Da qed jimkien lej Mexico u mill-lider da it-tribe kienet inqerdet u ma baqa' xejn u ċertu affarijiet jiġru strambi bħal pereżempju kien hemm ir-wolf jinbidel ġo bniedem skinwalker, orbs, UFO, kien ġraw ħafna affarijiet strambi ġo dal-post. Fil-post jista' jkun, jiena dal-post ma mortx fih, jiena imbagħad il-Havasu mort u ntqajt mal-Havasu people imma spiċċuti ġifieri issa daw jiexu ġo Canyon issa biex it-trekkjajtu l-Canyon biex wasalna fil-post minn sigħat sħaħ ġo Canyon. Parti huwa Canyon imma jagħmel parti mill-Grand Canyon, però hija terba' sigħat il-bogħod u titħalli l-karozza fuq u titrekkja 8 sigħat sħaħ non-stop. Fix-xemx. Fix-xemx, infatti biex tlajna lura tlaqna xi 3 ta' filgħodu biex tlajnija lura għax biex tinżilha ma biex titlaħħa kienet ibsa 8 sigħat oħra. U hemm ilma.
Infatti għandhom wieħed mill-isbaħ dal-post għandhom wieħed mill-isbaħ waterfalls li hemm u l-ilma blu għandu ċertu materjal fi li mhux trasparenti, blu ġifieri, blu jixgħal. Umbagħad konna nafu għax di kienet naqa' ġennata, mingħajr tabelli xejn, konna nafu fejn ninżlu. Għax segwejna il-footprints tal-mules tagħhom tal-baw għandhom bawla jafu jitilgħu il-trek kollha waħedhom u jinżlu waħedhom u segwejna il-footprints u l-kakka tagħhom. Bekk wasanna għax għamilna ġennata kbira għax hemmhekk once li tintilef ma jsibukx, m'għandek xans li jsibuk. Mela kif kont qed ngħidlek meta kont l-Amerika waħda mill-affarijiet li mort inżur il-Lakota tribe. Il-Lakota tribe għadu wieħed mill-aktar tribe b'saħħtu fil-ceremonies u fil-spiritualism tagħhom u ġej comeback kbir, ġifieri qed jerġgħu jieħdu l-lingwa lura, qed jerġgħu jibdew jitkellmu bil-Lakota. Huma ftit ivarjaw bej tribe oħra bħala lingwa. Bħala lingwa li hemm differenti. Le ma pereżempju taqbad tinbidel mbagħad meta jkun hemm ċertu tul ta' bogħod. Imma per eżempju il-Lakota tribe kienu 3 tribes li jagħmlu ma' Sioux. Kienu il-Lakota, Nakota u Dakota. Ftit affarijiet kellhom bejnietom differenti. Imma huma is-Sioux kollha f'daqqa. Issa l-aktar li baqa' b'saħħtu huwa Lakota bħalissa li hemm comeback kbira anke fit-traditions u qegħdin jerġgħu iġibu dak kollu li ħadulhom li tilfu. Ovvjament għax kollha ġew maqtula, kien hemm fejn kulħadd spiċċa it-tfal ħadu għamlhom biex minn slavaġġ irrabbuhom kif iridu irrabbu is-sistema tagħna. F'xi 200 sena jew kemm ilu ara san 1975 kiena għadhom jiġu persekwitati tipo san 1975 iva kiena għadhom anki per esempio Sundance kienu ma ħalluhom x'jagħmlu aktar waħda mill-ikbar ceremonies ta' Sundance dik kienet projbita missa ġejja bil-comeback ġifieri anki fl-Ewropa isiru fattina waħda mill-affarijiet li mmur hija Sundance, il-Vision Quest u affarijiet hekk. U jiena rrid li fl-aħħar ftit tal-holiday, din il-holiday li mort ta' postale, inqattaħħa South Dakota. U hemm post partikolari South Dakota, Pine Ridge Reservation, u rrid somehow minn postijiet kollha immur hemmhekk. U bdejt naqra li l-kor ta' Lakota spiritualism għadu hemmhekk. Però mbagħad hemm id-drawbacks, hemm ħafna drogi, hemm ħafna affarijiet li kulħadd meta kont l-Amerika stess bdew jgħidu li tersaqx lej Pine Ridge Reservation. U xorta rrid timmur, bdejt ngħid hemm xi ħaġa hemmhekk. U konna qegħdin tlaqna minn dal-post u ħanersqu lej South Dakota. U waqafna f'parti fejn kienet tiġi kifej in-Native Americans kienu jieħdu ħsieba. U saqsejt persuna li ntqajt magħha fit-triq. U għatlu tista' ittini dettalji ta' xi ħadd għandi bżonn inkellem medicine man. U dan għalli murandan għalli dan huwa Sundance Chief. U penġieli bidejh mappa kif irrid nasal. Anzi fimt. Ma fimt xejn. Imma in the meantime konna din ġo desert u kena GPS u fid-desert il-GPS mek il-desert tipo isħana titla mola s-sema
fl-eqel tal-ġurnata speċjalment, imma ridna ngħaddu minn di triq ġod deżert. U il-GPS ma bedix jaħdem sew u kellna l-mappa biex nkunu ċerti wkoll li sejrin fi triq it-tajba. U il-mappa f'daqqa waħdet aħna konna t-norternjaw min iżuq, min joqgħod ma' GPS u min joqgħod jisriħ wara. Għal xi triq kienet tkun twila, ċipot minn sigħat, 4 sigħat. Allura jien dak il-ħin kien hemm ħabibti jissuq, ħabibti oħra bil-mappa u jien kien misni nisriħ. F'daqqa minnhom naraw il-mappa toħroġ minn ġoqit ħabibti li bil-xismu daqskemm ħarġet b'saħħitha għatatila ideja ftit żgħira tipa mamliċċi punti imma ma tant kienet ċarp li papercut li ħarġe. U dak il-ħin kulħadd jiena ħares lura il-mappa ma deriċċax f'dak il-kobor u kien ir-riħ. Ħabbibti ħadet xokk kbir u għadna illallu x'ħanamlu il-GPS ma kienx qed jaħdem sew u ftit ħin qabel sabi kien għadhom kemm qaluli insija għax maħniex sejrin lem hemm wisq tul biex immorru. U għarra kemm tkun mejjuna meta ikollok bżonn tasal ġo post, il-GPS ħadna ġol post li rrid jiena. Fit-triq indunajna li GPS somehow qed jaħdem u ħabibti għalt li naħseb fej trid inti ħan ispiċċaw għax il-GPS ħadna fej rrid jiena. Ibad kien hemm roadworks u din il-mappa li penġili ma sajt nifhem xejn fiha u konna mitlufin in the middle of nowhere. U kien hemm waħda marra mixja konna u għattila sorry għattila tista' tgħidli jekk nistax insib il-dan il-medicine man u għalt li qabdet fetħet il-karozza daħlet ma tafniex din Native American, jiġri l-akkota Native American. Għalt li he's not a real medicine man, għalt li I'm going to take you to my uncle. He is the Sundancer chief for more than 40 years. U minnom ċemplet din il-marra ġifri laqas tafna xejn, għaltilhom jiena ġejja ma' xi nies ħankellmu it-tiju. U ħaditna issa dan xej pjanat, jien ma pjanajt xej la fejn ħanorqdu, jiena tħammur u li għandu jsir. Daħlitna ġodar, innara raġel ek forsi fuq is-70s kienet jikol il-brotu. Minnom ħares olla jnejħek għax huma kwieti ħafna. U kien fuq is-siġġu u għalli ejja bil-qeda ħdejja. U sabi għallu li tijatek, kien mux għalek ġejna, u jien moqt impoġġejħde. U kif ħan nispjegalu li ma nafx jiġri li jiena rrid answers għax qed nara din l-istess ħajja tal-past life, dejjem l-istess vision. F'daqqa minnhom tlaqt in trance. Xejn, ġifieri fili ħankellmu filli kull ma semmejtlu l-istorja bdiet bil-kelma wanka tanka u tlaqt in trance u bdejt nitkellem lingwa oħra. In the meantime u għat jismani imbat misli dinnaħa, il-shoulder ta' dinnaħa, il-shoulder ta' dinnaħa u misli il-nofs moħi li huwa third eye. U bdejt nikbi, konti xokjata, bdejt nikbi u imbagħad konta tinterter il-fatt li kont ġiġa ġrat li mhux l-ewwel darba li nitlaq in trance u nitkellem din-lingwa, imma ma sajtx nifhem x'qed jiġri. Imbagħad għalli li kien jaf li ġejja u kien pjanat li ħajitlaq 3 ijiem, ġifieri jitlaq mal-Buffalo sa huma jagħmlu. Jitilqu 3 ijiem ma jieħdux mobile, joqgħod waħdu mal-Buffalo għax kienet infatti kien hemm ħajkun ceremony, ħajkun hemm Sundance li hu jillidja u dakinhar tas-Sundance ikollhom permess li joqtlu Buffalo wieħed biex jieklu it-tribes hija min qiegħed fit-Sundance. U kien sejjer jibda jipprepara u biex jitlob
allura mhux ġast mur toqtol buffalo, kien ħajibda jmur jipprepara is-ceremony. U bil-lejl l-spirits tiegħu għalulu biex ma jitlaqx mid-dar, ġifieri dakinhar l-għada jibqa' id-dar, ġifieri dan ħolma, tru ħolma u ħal informazzjoni mill-spirit. U kien ġiġarrani fil-ħolma, ġifieri u minn 3 għajat li partikolari għax kien jaf li ġejja jiena, ġifieri wiċċi raħ fil-ħolma. U baqa emmek, ġifieri dakinhar ma marx. U imbagħad kif kon qegħdin nitkellmu hekk, għalli tridu torqdu hawnhekk il-lejla it-tipi u torqdu fiha, għalli imma hawnhekk jiġu l-UFOs. Ġifieri jiġu fuq il-lent tiegħu. Saddax għalli ju, ġifieri u għalli tħux qata għalli għax ikonna ħafna visits. Fid-desert. Mhux fid-desert. Tista' tgħidli l-lok eżatt. Il-lok, il-location, Pine Ridge Reservation. Le, ma. Le, asnaf, di xi ħaġa li qed ngħidlek intlifna, ġifieri asnaf kif wasal f'dal-post. M'għandix idea kif wasal f'dal-post. Tlaqna Mirko ta'. Tlaqna. Jekk jidżlu. Mur ħanejlek. Imma kartelluna dejjaqtawek. Il-vat qabditni migraine ma flaħx aktar. Konti daħadin immens bil-migraine li qabditni u sabbi ma rridux joqogħdu hemmhekk għax biżaw. Jiġifieri għax hu imwarrab, ma rridux joqogħdu fl-imwarrab u speċjalment bil-blue foes li jiġu jżuru. U tlaqtu jien kont daħadin ħafna bil-migraine, jiġifieri qabditni migraine li ma qasflaħt nitkaxkar kważi biex għax mbagħad ridna noħorġu sija u nofs il-barra biex insibu l-ewwel motel għax ma hemm xejn. U l-għada erġajt mort jena, tipo rrit nerġa' mur. U ma konniex nafu kif nsibuh il-post nerġaw, però somehow sibnieh il-post nerġajna. U imbagħad kien għalli kif ħassejtek wara il-bira għatlu kelli migraine kbira ħafna immens, għatlu kont ħażin ħafna, tipo ġo toilet ġifieri, naqla. U għalli it's only normal, għalli għax infettitlek legal eye, li legal eye għalihom għalina hija it-third eye. Umbat u frizzatlu shoulder, ġifieri x-shoulder li idejh li ħadem biha fuq ifrizzatlu kien miġuħ. U ma kienx jaffejni Malta, dan qatt ma ċaqlaq minn l-Amerika, ġifieri ma kienx jaffejni Malta. U kull ma għalli it's written in the stars that your island will sink one day. Ġifieri Malta ħaterreq. It is written in the stars. U bil-qata li ħadd laqsaq sejtu imma kif, meta, kome taf kif, kważi dak il-ħin I let it go laqas kalkulajtu għax minnhom ħadd qata tipo x'għad jiġri, tifhem? U qatt miegħu dakinhar stess ukoll. Imbagħad studinni Ascendance li kienet ħassir dik il-ġurnata li ħanitlaq lura Malta. U għalli tidu xibqa' hawnhekk, ħalli u jikot qed niġri biex insib Sundance, ġifieri ma sibx waħda ġol Amerika kollha, ma sibx waħda għax huma il-locations ikunu secret, ma trid irid tistiednek xi ħadd biex tista' tmur. U stidinni Sundance tiegħu, imma jiena ma stajtx. Ma stajtx. In the meantime waqt li konna din hemmhekk għamilna ħbieb ma' Native American Lakota drummers, drummer jidrammija fil-Sundance, dinna d-dar tiegħu u kienna miegħu u għandu kollox, u għati dawarni il-postijiet li huma secret għall-Lakota, ġifieri mort secret locations miegħu. U UFO ma rajtx? UFO li għat ma rajt, sissadni għat ma rajt wieħed. Ġiri smajt bil-Missing 411 nis li jintilfu ma jinstabux? Ma jinstabu, ġili, ma qatt ma segwejta, pero naf. Ma tafx naf, per eżempju, għadċit teppjajt fuq xi ħaġa biex tkun taf xemmet play. Biex tkun taf? X'inhu jiġri?
x'inhi l-ħaġa, x'inhu l-fenomenu li n-nies jisparixxu u ma jinstabux. Li qatt ma tħalt fiha ta' jew nkella jinstabu f'pożizzjonijiet u ċirkostanzi strambi. Le, ta' qatt ma tħalt fiha. Qatt ma tħalt fiha. Qatt ma tħalt fiha. Interessanti. Inti n-nies ma tippruvax tikkonvinċihom. Le, definitely. Però n-nies ifittxuk biex tmur tagħmel iżżur postijiet u affarijiet oħra. Xi tkun hekk il-feedback tagħhom? Bħala jien naf ġieli kellek minn pereżempju għallek mhix vera inti u hekk. Ġieli kelli minn dak il-ħin li pereżempju nkun għaddin nagħmlu reading tinserta toħroġ xi ħaġa stramba li laqas jien qatt ma ntqajt magħha jew inkella nibda tibda tajt wow di xi ħaġa ġdida. U tibda tħoss il-persuna għax inti peress li tkun f'sitwazzjoni fejn tkun sensittiva u tħoss kollox, tkun tista' kważi taqra il-moħħ tal-persuna li tkun dik. U tħossa tibda ma temmix jew tibda tajt di bis-serjetà jew pereżempju din mhix il-ħaġa li rrid jiena. Jew inkella stess ma tistax temmen x'qed jiġri, allura f'dak il-każ imbagħad ikolli nibda jiena għax nkun fin-nofs hija xi ħaġa li tista' twaqqaf x'in trid, ġifieri ir-reading jiena il-communication mal-spirit jew mal-ghost jew mal-entità għax tista' tintaqa' ma' entitajiet ukoll. X'in irid jiena waqfa. Speċjalment meta nibda inħoss li l-reading qed nagħmlu għal xejn għax il-persuna l-oħra li tkun qegħdin nagħmlu ħalija mhix qed tieħu benefiċċju jew hi mhix qed temminni jew inutli fl-aħħar mill-aħħar hija ħela ta' enerġija x'jiena rrid nuża l-enerġija tiegħi. Inwaqqafha. Iva. Imbagħad issib minn wara li nagħlqu session nibqgħu niddiskutu ngħidu illa l-ballu li jiena stess ngħidilha dila u darba tagħni ġrat li qatt ma ntqajt magħha jiena. Ġifieri parti nkun qegħdin ngħinu l-ħadd ieħor, jien nkun qed nitgħallem jien qed niftaħ. Kien hemm ħafna affarijiet li qabel qatt ma ntqajt magħhom, speċjalment entitajiet pereżempju jew nkella ghosts li għadu mwaħħal minn żmien dan tal-witches il-fejn kienu joqtlu l-witches u għadu mwaħħal f'dak iż-żmien u kien joqtol. Dan raġel li kien joqtol u għadu mwaħħal f'dak iż-żmien ġifieri laqas immuvja to delight ma baqa imwaħħal. Rasu jibsa pereżempju u mtajlu x'tajdlu jisfidak. Ġifieri rigward xtaqt insaqsik ukoll l-eżorċizmu daw li jkunu posseduti, dak x'tgħidli dwaru? Jiena ħanejdlek xi ħaġa li qatt ma dħalt fiha u xi ħaġa li ma rridx nidħol fiha, ġifieri naf mediums imma li jmorru jgħinu lill-eżorċisti mhix il-DTI, ġifieri xi ħaġa li ma nidħolx fiha qatt ma nsertajt, ġifieri xi ħaġa li ġili semmuha imma mhix ħaġa li jiena personali ma nistax ngħid li kelli esperjenza. Xi ħaġa oħra li forsi nista' irrid niċċara li meta tkun medium jgħidulek għax taħdem max-xitan. Meta tkun medium tagħmel l-intention. Ġifieri inti qabel meta ħatiftaħ il-communication trid tagħmel intention, l-intenzjoni u trid tagħmilha at your own terms. Ġifieri li l-ebda ghost jew spirit ta' ċertu livell l-isfel jew ta' ċertu ħażen ma jista' jidħol. Ġifieri jiena komunikazzjoni tajta qabel saret ma' dak it-tip. Issa inti tagħmel l-intenzjoni li jekk pereżempju ħabibti tajli kemm nixtieq inkellem il-missieri. Mela l-intenzjoni biex jiena niftaħ li jiena ħaniftaħ hija li hemm missiera jekk u irid għaxġan tistax tixbdu, ġifieri da irid ikun lest jew jiena u irridu nkunu lesti li nintaqgħu fin-nofs kif spjegajtlek l-ewwel u ħajjikkomunika miegħi
li jiena nkun fin-nofs u mbagħad jiena ħanajdilha x'qed jgħidli. Fatti il-kelma medium għalhekk għax jien qed nisma' mill-Spirit qed norija x'qed jorini u ġili xinxomm. U mbagħad jiena ħanejdula lilha bi kliem għax hi ma tistax tagħmilha din. Tip ta' rwejja ħixxu. Issa ġili pereżempju jekk ikun ipejjeb isfhom is-sigaretti. Pereżempju jekk ikun mara li tħobb ir-roses jew xi ħadd iħobb ir-roses, tgħaddi riħa ta' roses meħdejk. Pereżempju missieri xi ħadd li kien jaħdejja li hu ħabib tiegħi u huwa medium ukoll ħin minnhom qal li missieri kien juża il-brod kienet ċifwija tal-antik. Qatlu hija għala għalli għax għadni kemm xammejta għalli u hija tawwek. Ġifiri biex jixbet l-attenzjoni. Issa normalment jixbduha di l-attenzjoni meta inti tkun għaddej bil-ħajja normali. Per eżempju, jiena waħda mill-affarijiet li ġrili meta jiġbdu li l-attenzjoni, infatti nieqaf biex nara x'hemm bżonn, jitħoss xarek, jiċċaqlaq. Mbagħad dan saqsi li sħabi qed tarawh pereżempju qed iqum spikes jew xi ħaġa x'inti ma tkunx qed tara, però inħoss xi ħadd imissu. U kont ikkonfermejta meta kont da il-college tal-medium sax mort nagħmel readings jiena stess għand waħda mit-tutors u inti tmur tagħmlu reading għand waħda mill-tutors biex tgħinek tirrikonoxxi il-gifts. U tgħinek pereżempju hemm kulħadd differenti, ħafna mill-affarijiet li jiġru il-kważi li l-mediums kollha li kif ħatiftaħ jiġuk ħafna goosebumps. U jew tidħol ġo post u mor ġo reading u kif tidħol ikun hemm ikollok ġismek iqum xewk u jiġifieri mbagħad inti tibda tinnota u tibda titgħallem kif jaħdmu l-affarijiet miegħek. Rigward dieta l-rwejja dal-aħħar qed tissemma dejjem l-istess fuq dawn l-affarijiet li jiġru tal-UFOs u hekk. Salfer, riħa ta' bajt, riħa tinten. Ma nafx jekk għadx esperjenzajta. Mela jiena personali li ħa ta' bajt tinten qatt però tħallġu kamra fejn kienet tħallġu kamra darba minnhom. Kienet naqa' tal-biża' u tal-waħx qatt ma rajtha di xena qudiem wiċċi. U il-riħa li kien hemm kienet ma teżistix out of this world. Ma rajt xi ħaġa. Kont naf x'qed jiġri, kont naf li kien hemm preżenza. Jiġifieri il-preżenza ma kienx minn extraterrestrials tajbin, jafu kif għandhom jitlu u joħorġu. Ovvjament huma jraħħom ħadd, imma x-xena li rajt jiena kienet ta' barra minn hawn. Il-kamra damet tinten 3 snin, domt nidħol u noħroġ fiha nissejġja u noħroġ il-barra mhix kamra. Sawt ta' Malta? Le mhux is-sawt. Le mhux is-sawt kienet. Kif tidħol il-preżenza tqalla jiġifieri tkun tittiremetti. Kienet ġodar u bdejt ngħidilhom żommu l-bib magħluq. Mobile scene tfew fiha il-kamra? Ġew ħafna affarijiet fil-kamra. Bħal-botot jagħmlu. Ma nidħolx fiha, però ġra incident mbagħad sirt naf li hemm portal għax huma jużaw il-portals minn fejn jitlu minn fejn joħorġu. U għalaqt il-portal. Illum il-ġurnata klirjata. Imma il-riħa li xammejt għat miex normali. Ġifiri nista nifhem li ġorru hemm ċertu itjis u ġorru ċertu riħa magħhom għax tal-biża kienet il-kamra. Interessanti. Xtaqt nagħlaq biex ngħidlek inti jirnexxielek tara l-futur? Il-futur ġili per eżempju jiġi, per eżempju nkun qed nitkellem miegħek, nkunu din nitkellmu. Premonition biex nifhem. Ija, ġili jiġi waħdu ma mhux infittxu jiena.
Per eżempju, nkun qegħdin nitkellmu flimkien jienu inti u tkun qed tgħidli xi ħaġa u per eżempju ngħidlek ħajġri hekk u hekk għax ġast tagħmili tipo vision. Dak il-ħin. Dak il-ħin. Mhux għax noqgħod infittex u jew inkella ngħidlek senna ħanajdlek x'ħajġri. U tkun rekorrenti jew rari? Mhux għasek rikorrenti ta' għax l-aktar li tiġri per eżempju meta jkun hemm sitwazzjoni serja u ġili nippreferi nibda ngħid tal-aqħal eku ta' xejn għax tipo taf kif aħjar ma ta' xejn. Għax kien hemm fej li ħbib tiegħi jkunu ħbib close u jkun għaddin nitkellmu ngħidilha ħajġri hekk u hekk u jaħtfuk tipo jieħduha kontrik metri mbagħad illallu ġrat tipo vera ara kellek raġun wara għax inti ma tax messaġġ partikolarment dejt ma tistax tgħaddiha, just inti tgħid dak li tkun right. Ħafna mill-ħin nagħlaqħal, ħafna mid-drabi nagħlaqħal u ngħid tajt xejn għax ħajħduha kontrik. Illum il-ġurnata f'dik is-sitwazzjoni qegħdin, jiġifieri kemm jista' jkun nagħlaqħal hekk u għax ma jridux jisimgħu in-nies jew ma jridux jisema, jew iridu il-prova, mbagħad kif tiġi l-prova. Il-cards, konna din semmu l-cards, ġili per eżempju niftaħ card reading fuq din il-ħaġa partikolari nkun qegħdin kelmu u ngħidlek x'ħajjiġri wkoll il-cards tipo la jkun hemm connection. Il-cards kif qed tara l-istampa inti qed tgħinek biex tgħaddi vision. Da kif jaħdmu miegħi il-cards. Ma tantx nużhom, jiġifieri ilhom hemm u ili ma nużhom, però jekk ikolli bżonn noħroġhom u nużhom ħanużhom u ma taħsibx din ħaġa tista' twassal għal dak li tkun min ikun ejja ngħidu biex ma tifhimniex ħażin jew ma nkunx disrispett. Ejja ngħidu li jkun hemm medium għax hawn ħafna medium fakes fejn di taqralhom il-cards u ġar il-bniedem jaqbad jaħseb fuq dak li naf min iffissa fuq xi ħaġa jiġifieri u spiċċa ħażin ħafna. Dik hija xi ħaġa li u ma ġara xejn milli qaltlu. Ma ġara xejn milli qaltlu. Hija sfortunatament għaw kif l-istess għaw bħal kollox għaw minnu autentiku u min mhuwiex. Issa importanti li dejjem jekk ħatamel xi ħaġa ħatmur għand xi ħadd li tħossok komda miegħu, jiġifieri u ma tmurx b'ċertu biża' għax jekk ħatmur b'ċertu biża' tmur xejn mill-ewwel, tipo ma tistax inti tmur għar-reading u ħatmur bil-biża' li di taf kif trid tmur u il-persuna trid tħossok komda magħha, qed li saqsi naqra jew inkella x'esperjenzi kellu ħadd ieħor mhux qabad tmur bla doċċ. Jista' jkun li jekk tintuża ħażin din il-ħaġa dak li jkun ovvja għax inti għandek individwu jew għandek ħafna individwi differenti. Jiena nista' ngħid lilek isma' di ħadd tiġri hekk u hekk u inti qasi kalkulani u illum qattilek u dan sejta. Hemm min ħajoqgħod jiffissa fuqha. Issa jekk inti taf li din ħatifissa fuqha tmur xejn. Tagħmilix. Jekk inti nista' tieħu ġid minnha is-sitwazzjoni u taf li inti għandek di problema li ħadqgħod tiffissa fuqha, tagħmilix għax ħadd tiġi kontrik il-ħaġa. U mbagħad aktar u aktar jekk ma sseħħx. Interessanti. Nirringrazzjak mela. Grazzi lilek. Għad l-interview. Ħadd gost nitkellem miegħek. Grazzi. Thank you inti.